Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti ġbarna hawnhekk għal din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika f'jum il-Mulej. Il-liturġija għall-Knisja llum tagħmel is-solennità tat-Trinità Qaddisa. Dan il-misteru hekk kbir li aħna bħala bnedmin ma nistgħux nifhmuh, imma nemmnu li Alla huwa Alla wieħed fi 3 persuni. Għalhekk nitolbu lil Alla li fejn ma nistgħux naslu bil-menti tagħna, naslu bil-fidi. Bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija ejjew nippreparaw irwieħna billi narfu ħtijietna u nitolbu maħfra ta' xi nuqqasijiet li stajna għamilna. Fakkarkom li l-Qudiesa tal-lum hija b'suffraġġju għall-irwieħ ta' Kalina, Giuseppe Vella u Liza Bartoli. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li lkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u li lkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għola tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla għaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qat tal-btana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, ħenna għalina, għaliex inti waħdek Qaddis, inti waħdek mulej, int waħdek fl-ola Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla Ammin. Nitolbu. U Alla Missier intbat fid-dinja l-kelma tal-verità u l-Ispiritu tal-Qdusija u rejtna l-misteru tiegħek tal-għaġib. Għatina li nistqarru l-fidi vera billi nemmnu fit-Trinità Qaddisa u nadoraw Alla wieħed fis-seta u l-kobor tiegħu. Dan kollu nitolbulek permezz ta' ibnek, Ġesu Kristu Siedna, li Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarrim il-ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien Mosè qam filgħodu kmieni u tela fuq il-muntanja tas-Sinaj kif kien ordnalu l-mulej u ħa f'idejh iż-żewġ twavel tal-ġebel. Imbagħad il-mulej niżel fi sħaba u waqaf hemm ma' ġenbu u xandar l-isem tal-mulej. U l-mulej għadda minn qudiemu għajjat, Jahwe, Jahwe, Alla li jgħader u jħen, tqil biex jgħadab u kbir fit-tieba u fil-fedeltà. Mosè minnu fih inxteħet għal-wiċċu fl-art, ta' qima u qal: Jekk jien tassew sib ħniena quddiemek, Sidi, ħajjiġi Sidi ġo nofsna, nitolbok, għax dan hu poplu rasu wiebsa. Aħfrilna ħżunitna u ħtijietna u ħudna b'wirt għalik. Il-kelma tal-mulej irroddu ħaj lill-għalam. Salmi sponsorjali ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem, ngħidu flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int mulej Alla ta' missirijietna, ngħidu flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek ismek, Qaddis u msebbaħ, ngħidu flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int fit-tempju tas-Sebb imqaddes tiegħek, ngħidu flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int li għad fuq il-kerubini li ħarstek timfet l-abbissi, ngħidu flimkien
ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int fuq it-tron ta' saltinatek, ngħidu flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int fil-wisa kollu tas-sema, ngħidu flimkien ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Eluq tat-tieni ittra ta' San Pawlu Apostolu l-Korintin. Ħuti, ifirħu, ħabbirku għal perfezzjoni, isimgħu milli wieħed jgħidilkom. Kunu ta' fehma waħda, żommu isliem u Alla l-imħabba u isliem ikunu magħkom. Selmu lil xulxin bewsa qaddisa, il-qaddisin kollha jselmulkom. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu ikunu magħkom il-koll. Il-kelma tal-mulej. Nrod maj l-Alla. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu, lill-Alla li hu u li kien u li għad irrid jiġi. Il-mulej ma'kom. Qarim l-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: Alla hekk ħabb lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bagħatx lill-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja ssalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemmenx huwa ġa ikkundannat, għax ma jemmenx fl-isem tal-Iben il-waħdini ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Talim tal-Evanġelju natfu. Kemm hu diffiċli titkellem fuq it-Trinità huwa xi huwa misteru ovvjament. Nifhmuh ma nistgħux, ħafna ppruvaw jifhmuh. Però nistgħu nixtħu dawl. X'inhi t-Trinità? T-Trinità huwa misteru tal-imħabba. Issa l-imħabba hija fil-ħajja tagħna kullimkien. L-imħabba ta' Alla, kif qed ngħid, kif jifhimha Alla, kif nifhmuha aħna bħala msara, anke din teżisti wkoll l-istess imħabba fiż-żwieġ, mhijiex biss imħabba tal-ġisem, imma mħabba u k'memx l-imħabba din l-imħabba li qed ngħidu aħna. L-imħabba tal-ġisem mhijiex biżżejjed biex tnejn iħobbu l-xulxin, din iridu nifhmuha. Alla lilna jħobbna b'mod partikulari. Issa biex nifhmu t-Trinità, jien nistaqsejt li nnifsi min huwa Alla għalija. Nagħmlu din id-domanda. Jista' jiġi jgħid li Alla huwa t-tieni persuna tat-Trinità, l-Missier Bat u l-Ispirtu Santu huwa dak li nirċievu. Okej, nafuh il-Alla, però nafuh b'mod teoretiku. Imma lill-Alla kif ħanejxu? L-Alla kif ħajidħol dan fil-ħajja tiegħi? Jien Alla, xi fisser għalija f'ħajti? Min huwa Alla ta' ħajti? Hemm min jgħidlek jien ma nemminx f'Alla, jiena nemmen m'hemmx għalfejn immur il-Knisja, nitlob minn barra u Alla għalija nkellmu minn kull imkien. Aħna li niġu l-Knisja nemmnu illi irid ikollok relazzjoni ma' Alla fejn tidħol l-imħabba
hemm bżonn ikollok relazzjoni. Jien ma nistax, il-Covid kien ġib ħafna diffikultajiet rigward dan, għax ħafna jgħidulek jien nisma' l-quddiesa minn fuq it-television mhux xorta. U jien ngħidilhom inki kollok maħbub jew maħbuba tgħidilha aħna nintaqgħu fuq iż-Zoom jew fuq l-Skype. M'hemmx għalfejn nintaqgħu wiċċ imwiċċ, ma naħsibx hu, għax l-imħabba tiġbed għall-unità. Il-Vanġelu stess jgħidilna mara u raġel jiżżewġu u jsiru ġisem wieħed għax l-imħabba tiġbidna lejn xulxin. U t-Trinità din hija. It-Trinità hija u rajnija sa naraw kif rajnija llum. L-imħabba hija l-missier tant ħabbna lilna illi bagħat il-libnu mhux biex jikkundannana imma biex min jemmen fih isalva. Alla, din jidu ndaħlu ġo moħħna, ibda minni. Alla li ma ħalaqnix biex nintilef, li ħalaqni biex inkun miegħu għall-eternità. U ħajamel minn kollox biex li jarani miegħu. Ovvjament fil-libertà tiegħi, għax Alla ma jikkmanda l-ħadd bil-fors. Bħalma jiena ma nista' nikkmanda l-ħadd li jħobbni, għax dik mhix imħabba. Jekk jien ngħid xi ħadd, isma' trid tiżżewwiġni bil-fors jew trid issir qassejs bil-fors. Dik mhix imħabba. L-imħabba tħalli fil-libertà u din iridu nirriflettu fuqha. Għax Alla lilna għalhekk iħobbna ħafna, iħallina fil-libertà. Mela minnu l-Alla tiegħi? Issa li jiġrilna huwa li nagħmlu idea ta' Alla. Aħna hawnhekk nixtieq li naħsbu ftit. Żbaljata, għax aħna nibnu immaġini ta' Alla f'moħħna bħal dik tal-bnedmin. Per eżempju, jiena għamilt dnob, allura is-Alla qiegħed hemm qisu rrabjata għalija, lest li jikkundannani u jisni warrabni, sakemm jiena ma mmurx inqer. U jiena għamilt ħafna żmien naħseb hekk, kont naħseb illi id-dnob qisu jġib bidla f'Alla, mhux fija. Mentri Alla ma jistax jinbidel għax Alla hu perfett. Id-dnub iġib bidla fija. Hemm eżempju sabiħ ħafna, isek għandek Alla huwa dan id-dawl qawwi, jiena kont fid-dawl u bid-dnub ħrixt mid-dawl. Il-bidla ma saritx f'Alla, d-dawl hemm baqa'. Il-bidla saret fija. Alla jibqa' jħobbok dejjem. Int jew jien permezz ta' dnub tajt mill-imħabba t'Alla. Imma Alla xorta jibqa' jħobbna. U Alla jibqa' jiġri wara l-midneb, din narawha ħafna fil-Bibja. Għax Alla huwa mħabba. Bagħat lill-ibnu biex aħna nsalvaw, mhux biex nintilfu. Alla mhux qiegħed hemm biex jikkundannana. Anzi, iktar ma jarana sejrin il-bogħod minnu aktar jiġri warajna. Għax lilna ħalaqna biex inkunu miegħu. Jiena l-ħajja tal-bniedem nimmaġina għalhekk tibda tifhem għaliex aħna ma nsibux paċi u ferħ fil-ħajja tagħna. Aħna ħriġna minn Alla, maħluqin ġbija ta' Alla. Fejn ħansib il-paċi tiegħi u l-ferħ tiegħi? Jekk jien nagħmel dan iċ-ċirku f'ħajti u nerġa' nirritorna għand Alla. Meta nabbanduna Alla x'jiġri? Jien nibda ċirku ħriġt minn Alla u nibda nitbiet. U t-triq li naqbad ma tkunx ħadd wassalni għand Alla. Għalhekk ma jkollix ferħ għax qed nitbiet minn min jiena ġbija tiegħi. Jiena ħajti tittamel dan iċ-ċirku. U Alla jien meta nitbiet minn dan iċ-ċirku lil Alla m'iniex innaqqaslu xejn ta' bħajti. Jien billi ma ngħix ta' nisrani, il-Alla ma ċekkintux. Għax Alla ma jistax la jiċkien waqqasi, għax huwa perfett. Imma Alla għas nista' ngħid nuża l-kelma jinkett, għax qas jista' jinkett, imma jiddispjaċih li qed nitbiet minnu għax li jħobbni. Ħanġibilkom eżempju, nagħmlu mod jien għandi xi ħadd iħobbni u qed nieħu droga jiena. Jien il-min nħobbni qed nagħmel ħsara lilu, di per se m'iniex nagħmel ħsara. Imma jekk iħobbni
jinkett jarani li qed neqret ħajti, l-istess Ġesu. Għax Ġesu huwa mħabba, t-Trinità hija mħabba. Allura għalhekk aħna meta nitbedu minn Alla jonqosna dak il-paċi u s-serenità. Għax Alla huwa, għax aħna maħluqin għal Alla u t-treq tagħna titterġa' tiġi għand Alla għax inkella ma nsibux paċi. Dan li jgħidilna l-Vanġelu tal-lum ta' dak l-ewwel punt li xtaqt nagħmel, imma raw il-liturġija tal-kelma, l-ewwel lezzjoni. U Alla li jinżel jiltaqa' mal-bniedem, Mosè Alla niżel biex jiltaqa' miegħu u Mosè tela fuq il-muntanja biex jiltaqa' miegħu. Alla l-parti tiegħu biex jiltaqa' magħna jagħmilha. Aħna rridu nagħmlu l-parti tagħna. U x'qallu lil Mosè? Il-mulej għadda minn quddiem għajjat jaħwa Alla li jgħader u jħenn tqil biex jgħadab u kbir fit-tieba tiegħu u l-fedeltà tiegħu. Alla li qatt ma jibbandunana huwa fidejl mal-kelma tiegħu. U San Pawl fit-tieni lezzjoni jgħidilna x'inhi din l-imħabba. ħabirku għall-perfezzjoni. Kunu ta' fehma waħda, żommu slim u wara tal-imħabba u slim ikun magħkom. Kultant kemm niġġieldu fuq iċ-ċuċati aħna fil-ħajja tagħna. Kemm inweġġew anke fil-familja. Kelma żejda. Jew ġel nħobbu nerfewha fil-komma ngħidu bil-Malti. Ħalli mbagħad inċabċapielu jew inċabċapiela ma' wiċċa. Dak li nżommu f'qalbna dak mhux ġej minn Alla ta'. L-imħabba trinitarja ma timxix hekk magħna, Alla ħares Alla, jimxi magħna hekk. Għax kieku jiena u inti ilna fil-barmil taż-żibel. Kienu jitqalli kieku Alla kellu jibgħat sejjed tal-kull min jidneb bħal ma nagħmlu aħna min joffendina kieku nista' nibgħatlu sajjetta u noqtlu. Kieku Alla jagħmel magħna hekk, kieku ma ħadd ħaj fid-dinja żgur, l-ewwel jiena. Imma Alla jgħader, jaħfer, jistennina, inaddafna bil-mod il-mod biex joħroġ dak il-ftit tajjeb minna. Mbagħad nieqaf ta' fil-Vanġelu, kemm hu sabiħ il-Vanġelu, għallek ħab li d-dinja ġettu dal-kliem li tali l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx. Jesu kull ma qed jgħidilna emmnu fija. Ma jimpurtax għax tiżbaljaw. Intom qegħdin f'dinja u d-dinja hija mimlija żbalji. Min ma jaqax, min mis-sema l-isfel, min? Kulħadd, anki jiena nqer. Kulħadd jiżbalja, kulħadd jonqos, ftit jew wis kulħadd jonqos. L-importanti li nemmnu f'Alla. L-importanti, is-salvazzjoni, Alla jgħidilna, Ġesu jgħidilna. Il-Nikodemu dan ta' x'Nikodemu mar b'set liġijiet qudiemu ħanfakkarkom dejn. Allu mulej jiena biex insalva rid nibni nisma' nżomm dawn il-liġijiet. Kultant ir-reliġjun tagħna din ta' li nisma' l-quddies nitqarben darba f'sena, inqer darba f'sena, u mbagħad nippretendi isni għamilt pjaċir l-Alla billi xel ċama u nippretendi li t-tifel ħajgħaddi mill-eżami. Isna l-Alla għalhekk qedtilkom l-idea tiegħi ta' Alla x'inhi? Alla hu dak ix-xi ħaġa li isni isma' ħantik 10 euros issa isli tin il-grazzja li għandi bżonn. Alla ħars nirrendu lill-Alla jekk ta'. Għax għadna ma fimna xemm l-imħabba tal-Alla, għax dik mhix imħabba u t-Trinità hija mħabba. Alla tagħna mhuwa xejn li f'imħabba. Alla aktar jaqlalek il-grazzja li għandi bżonn, ktur li tħobbu. Billi tipprova tgħix sewwa. Jien ma nistax nirrikatta lill-Alla ngħidlu, isma' Ġesu issa jiena nisma' qudies kull nhar ta' ħadd, nipprova ngħix mal-familja u ngħix sewwa, mhux bħal ħadd ieħor issa qis li ma tibgħatli xejn ta' tbatijiet. Il-ħajja tagħna b'xi mod ħanbagħtu, il-mart ħajjiġi fuqna għax ħanixxieħu ovvjament. Ma nistgħux navetaw. Mhux Alla jibgħatilna u tinsewix din. Kultant tbatija is-servina ta' biex niġu ftagħna ta'. Kultant tbatija ħafna nies jiġu tapinu x'in Alla ħars qatt tolqotna xi marda jew x'in ikollna bżonn. U Alla jippermetti dawn l-affarijiet għax vera jħobbna u ridna nsalvaw. Biex nersqu lejh.
Għax hu l-importanti mhux li jiena ngħix 100 sena, mhux li jiena ma jkollix dbatijiet fil-ħajja, l-importanti għal li jiena nsalva ruħi, għax għalhekk ħalaqni. Issa jekk jien biex insalva ruħi, Alla jaf illi b'dik il-marda ħansalva ruħi, Alla jippermettija. U għad nirringrazzjaw l-tadbatijiet li jtina fil-ħajja. Da mhux biex ngħidilkom ma nevitawx ta' ma mmorrux għand tabib, imma irridu naraw anke intom bħala ġenituri ħafna minnkom għall-imħabba ma tagħtuhilux sikkina lit-tifel fideh għadu żej, ma tagħtuhilux murtal fideh għadu żej. Jekk nafu nagħtu lil uliedna aħna dak li tajjeb, kif Alla ma jafx jagħtina li tajjeb. U din hija t-Trinità hija mħabba. Alla bagħat il-libnu biex lilna jsalvana, inqerru jekk hemm bżonn, nersqu għas-sagrament tal-qrar. Ġesu ma jgħidilniex li isalva min ma jemminx fl-imħabba tal-Alla, min ma jemminx li d-nubiet li għamilt jiena. Li qed nagħmel waqt irid nagħmel ġew ma maħfura, ġew ma maħsulin. Kull ma rrid nagħmel ngħidlu mulej, mit-talija aħfirhom li, għax ġa pattejt għalihom inti dak kollu. Din hija t-Trinità, Trinità innud li nippruvaw neqgħodu nifhmu l-persuni kif huma Alla wieħed tliet persuni. It-Trinità hija misteru tal-imħabba. U dan misteru tal-imħabba huwa fil-ħajja tagħna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nqumu bil-wieqfa u flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna u ngħidu jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kull jrider u dak li ma jidhirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn daw, Alla veru minn Alla veru. Imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina għal-bnedmin. Għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem salbu għalina bada taħt Ponzio Pilatu. Fit-telet jum qam minn belwid skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq l-emin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Bis-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-Iben li hu meqjum u mweġġa' flimkien mal-missier u li tkellem fuqhom il-profeti fi knisja waħda qaddisa, kattolika u apostolika. Nistqarmu mudija waħda għal-maħfra ta' d-nubiet, nistenna l-qawma mill-wiet l-ħajja ta' żmien li ġej. Fiduċja għax bil-mamudija aħna sirna tempju tal-Trinità qaddisa, nistqarru flimkien u ngħidu fejk inqiegħdu t-tama tagħna. Missier qaddis ġeddet id-doni tal-Ispirtu fuq il-Knisja tiegħek, l-għarusa ta' ibnek, sabiex tkompli tagħti xhieda tal-imħabba tiegħek nitolbu. Għamli l-poplu u l-mexxejja kollha tad-dinja jagħtu widen għall-verità ta' ibnek u t-nebbieħ tal-Ispirtu fihom nitolbu. Għati sehem mill-imħabba tiegħek ta' Alla lill-familji u l-komunitajiet tagħna nitolbu. Għamel li fuq l-eżempju ta' Omna Marija nkunu kapaċi ninsġu bħajjitna innu tarat il-ħajr għal ħwejġ kbar li jintwettaqt magħna nitolbu. Nrodulek ħajr mulej għal-ħolqien, għal-fidwa u għal-grazzja tiegħek u wassal dan kollu għal-milja tiegħu fina u kull imkien bi Kristu Siedna.
Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Mulej Alla tagħna, qaddes dawn l-offerti li qegħdin nagħmlulek aħna l-qadejja tiegħek u aħna u nsejħu l-isem tiegħek fuqhom u bihom għamel minna stess offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tassew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irrodulek ħajr. Ma jibnek il-waħdini u ma l-Ispirtu Santu, int Alla wieħed, int mulej wieħed, mhux għax waħda il-persuna, imma xtlieta l-persuni n-natura hi l-istess waħda. Għax dak li inti għarrafna u aħna nemnu dwarek, nemnuh l-istess dwar ibnek u xejn inqas dwar l-Ispirtu Santu. Hekk fl-isqarrija tal-fidi, fil-veru Alla, minn dejjem ta' dejjem, naduraw tliet persuni f'natura waħda, magħżulin minn xulxin u ndaqs fil-kobor. F'dan il-misteru ifaħru l-anġli u l-arkanġli, il-kerubini u s-serafini li ta' kuljum bleħen wieħed jgħidu u jtennu bla jeda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, s-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Usanna fil-ola tas-smawiet, mbirek minn ġej fisem il-mulej. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jirnata biex mirajħi bati ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku kol wara li klaħa il-kalċi, reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu l-koll x'dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikum u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xoġbuk tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. B'mod partikolari llum nitolbu għall-erweħ ta' Kelina, Giuseppe Vella u Liza Bartoli li għalihom qegħdin nofru dan is-sakrifiċċju tal-Qudiesa.
nitolbuk daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebtijek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u malla Marija, mar-raġel ta' Ħasan Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jiexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Mawqudin ħaġa waħda, mawqudin ma' din it-Trinità, Alla l-Missier li benu l-Ispirtu Santu, ejjew bil-qalb ngħidu u nitolbu t-talba tal-Missierna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema kif ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, daħalniex fit-tiġrid, iżda ħelisna mid-deni. Ħelisna nitolbuk mlejn minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Għana nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħek la tħarriġ neħtijietna, żares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għat jaslimu laqda li trid fija, li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja dan huwa l-ħaruf talla, dan hu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħinin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur ta' Ġesu Kristu Kristu li nsejt qabla bihom għal-ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu ħisna ħajja.
Nirringrazzjawk missier tagħna li battilna lill-ibnek għax tħobbna biex isalvana. Nirringrazzjawk tal-li tajtna l-Ispirtu li jaħfrilna l-ħtijiet. Għalhekk aħna ngħidulek glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Gloria lill-Missier lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu. Mulej Alla tagħna qawwina fir-ruħ u l-ġisem bis-saħħa ta' din it-tqarbina li għamilna u bl-istqarrija tal-fidi tagħna fil-misteru ta' 3 persuni falla wieħed minn dejjem ta' dejjem bi Kristu Siedna. Żewġ affiżi barbecue bris id-dar tal-irtiri tas-santwarju nħeġġukom sabiex illum takkwistaw il-biljetti għal barbecue li l-helpers tas-santwarju qed jorganizzaw għal nhar it-tlieta 6 ta' Ġunju fis-7:30 ta' filgħaxija quddiem is-sala tas-santwarju taħt it-suntir. Fil-każ tal-maltemp isir kollox fis-sala ta' ġewwa. Dan kollu qed isir biex inġabru fondi għal bini tad-dar tal-irtiri. Il-biljetti jinkisbu mill-ħanut tas-santwarju jew mingħand il-helpers. Oti tad-demm. Nħeġġu lil kull minnu f'saħħtu sabiex illum il-ħadd 4 ta' Ġunju imur jagħti d-demm li huwa tant bżonjus mit-8 ta' filgħodu sas-6 ta' filgħaxija fil-berġa tax-Xewkija. Dejjem ħudu l-ID card magħkom. Il-mulej magħkom. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd it-tajba.